nista' nerġa' ngħix dak is-smih kemm jidher fl-modi. Enzo Gusman, kantant, Xandar, bankier u missier ta' żewġ tibniet Johanna u Greta. Miet fl-età ta' 74 sena f'daru fil-Kanada, l-art li lejn tmiem is-sebgħinijiet kien emigra lejha sakemm imbagħad reġa' ġie f'Malta. It-talenti Enzo minn tas-Sliema kien sabhom l-attur komiku Johnny Navarro li bdieħ fir-Redifussion u rebaħ il-Malta Song Festival 5 darbiet iżda qatt ma rrappreżenta lil Malta fil-Eurovision għaliex fis-snin li rebaħ Malta ma kinitx ipparteċipat. Anke fuq dan l-istazzjon 1 sa mill-bidu tiegħu Enzo kien jagħmel programmi. Propju martu Carmen selmet lil żewġha f'filmat minn kanzunetta li Enzo kanta waqt one tribute. U meta jelaq li ċ-xens fuq din l-art jien nerfalik post biex ħdejja tkun għal meta jgħajjat lek is-sinjur noqogħdu ħdejn xulxin naraw id-dinja ddum fis-sewwa jew fin-newwa nibqgħu dejjem mawdin. Agius li ilha tafu 40 sena u l min jaf kemm ippreżentat spettakli u programmi ma' Enzo spjegat ma' News l-aħħar darba li kelmet lil Enzo. Fil-verità, l-aħħar li bat li message kien fit-3 ta' Diċembru issa riċenti ftit tal-ġranet ilu. Kien qed isegwini għax baqa' jsegwini tal-aħħar nippreżenta l-programmi tat-television u Enzo kien persuna li jħobb jikkummenta ħafna u kien bat li message għax kont qed nitkellem fuq kantant Enzo Jannaċċi u tani ftit informazzjoni waqt li kien qed isegwini fuq it-television. Malli doq il-paternoster grezz minn ġewwa s-soldatur. Agius spjegat magħna li dan il-messaġġ se żommu memorja Enzo. Spjegat li fl-aħħar xhur Gusman kien għaddej minn żmien diffiċli meta kien rikoverat fl-isptar fil-Kanada. Waħda mit-telefonati kienet heartbreaking ħafna għal fatt li ċempilli mill-isptar. L-isptar kien ftit il-bot mhux ħażin anki mid-dar allura u tal-familja kienu jmorru jżuruh kważi kuljum biex ngħidlek, però mbagħad kif jitilqu tal-familja kien iċempel lil xi ħadd minnha. U kien joqgħod jirrakkuntali kif għaddit il-ġurnata, x'se jagħmel, il-ħsibiet tiegħu. Enzo Gusman ħasem f'diversi festivals internazzjonali fosthom fil-Ġappun u rebaħ festivals minnhom fil-Bulgarija. Huwa kien iħobb u taħajtu għall-mużika Maltija. Dan is-sajf kien rikonoxxuta semu fl-anja tal-poplu. Dan kien il-messaġġ li għadda. Insellem lil Maltin Walċin kollha, mhux biss ta' Malta ma madwar id-dinja. Grazzi lill-organizzaturi tal-anja tal-poplu li oġobhom jonorawni b'dan il-premju. Kien jikteb il-kliem u l-mużika tal-kanzunetti tiegħu stess fosthom it-teatru li bija rebaħ l-anja tal-poplu tal-1997. Kanzunetti popolari oħra li kellu kienu l-avukat tal-karozzin u fil-pjazza tar-raħal. Il-versi lejn l-aħħar tal-kanzunetta tal-aħħar imsemmija illum ħalluna nirriflettu fuq il-memorja ta' Enzo li għalkemm u ħalla din id-dinja il-mużika tiegħu u l-imħabba li kellu għal-Malti ma ntemmitx. Enzo, illum flimkien ma' Giuseppi, Paolinu u Carmenu, il-karattri tal-kanzunetta fil-pjazza tar-raħal hemm inti qrib il-ħallieq li tant kont tħobb. Is-Sliem Enzo, Malta tibqa' tafulek ta' kemm ferraħt tant in-nies. Nirringrazzja lil mulej illi issa qiegħed dej qed ingawdi frotti tbatija li batej.